Virtual Malta jżewwa it-teknoloġija mal-istorja u l-kultura. Permezz tat-teknoloġija virtwali dan il-proġett inizjattiva tar-Reġjun Lvant b'kollaborazzjoni u finanzjament tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ħoloq tours virtwali ta' qatt ta' postijiet storiċi, kulturali u reliġjużi fi 12 lokalità li huma parti minn dan ir-reġjun. Il-President tar-Reġjun Lvant, Anthony Kirkop, qal li l-proġett beda bil-ħsieb li n-nies minn djarhom stess setgħu japprezzaw it-teżori fil-knejjes. Spjega kif il-proġett ta' Virtual Malta se jiġi estis. Il-fażi li jmiss hija li ma jibqax limitat għal teżori u sbuħija kemm ta' knejjes u affarijiet oħra ta' arti u ambjent biex ngħidu hekk li mhux jibqa' limitat għal reġjun reġjonali tagħna li huwa Lvant, imma jiġi estis għal reġjunijiet oħra u din hija qegħdin fil-proċess li nitkellmu magħhom u kulħadd seems to be on board on the idea. Il-manager responsabbli mill-kultura fil-Kunsill Reġjonali Lvant, James Hamburger, spjega li r-riċerka u t-teknika fl-użu ta' kameras u l-website kienu kruċjali għal Virtual Malta. Biex nikrea dawn il-VR tours kena nużaw naturalment kameras state of the art. Dan il-kameras kellhom il-capabilities li jikkapċirjaw tours on a 360 basis, jiġifieri minn kull angolu differenti. James Hamburger kompla jgħid li palma jiġri f'pajjiżi oħra, in-nies tal-lokal ma tantx igawdu mill-istorja u l-kultura ta' pajjiżhom stess. Il-VR tours ta' Virtual Malta jistgħu qabel kollox iservu ta' pjattaforma biex il-Maltin ikollhom tur virtwali tal-wirt storiku tagħhom. Iżda mhux biss. L-MTA flimkien magħna bħala reġjun qed nużaw dan il-proġett nużaw il-pjattaforma biex nagħmlu reklam ta' Malta barra minn ġdudna biex aħna forsi nġibu ċertu turista kwalità lejn pajjiżna, turist li jrid igawdi l-wirt kulturali ta' pajjiżna. U parti minn hekk l-istudenti tal-iskejjel tagħna. Semma kif fost l-oħrajn permezz ta' dawn it-tours, studenti li jkunu qed jagħmlu proġetti dwar it-tieni gwerra dinjija jistgħu jużaw Virtual Malta biex iżuru shelters u postijiet oħra storiċi marbuta mal-gwerra.